Nilqawkom eżeż aħwa Maltin u għawċin familja River of Love u familja madwar Malta u għawdex fi Kristu. U nixtieq ngħid bimħabba u bil-verità li l-familja kollha fi Kristu jinsabu b'ħafna kampijiet. Nemmen jiena f'qalbi li l-familja fi Kristu jinsabu f'komunitajiet, knejjes, saqdiet, xuħut jintaqgħu ġo hotels, jintaqgħu ġo kampnar, jintaqgħu fuq suntir, jintaqgħu ġo gazin tal-banda. Ovvjament, sakemm qed tintaqgħu mulej hemmhekk hemm il-preżenza d'Alla, sakemm qed tintaqgħu qal mulej u fissem il-mulej għax Ġesu jgħidilna li fejn hemm tnejn jew tlieta miġbura f'ismi hemm jien inkun fil-postom. Fostom u f'postom u magħhom u magħhom. Amen. Imma nixtieq nagħmel parentesi. Number 1 dal-messaġġ ħajkun esklusivament għal dawk kollha li jħobbu l-Ġesu. This message is exclusively to those who only love Jesus and those who love the word of God. Dal-messaġġ huwa esklusivament għan-nies li jħobbu l-Ġesu u jħobbu l-kelma tiegħu u jħobbu u jixtiequ jitalmu l-kelma tal-Alla il-verità pura. Amen? Pura fil-Bibja. ħanissemma f'dan il-messaġġ il-Kattoliċiżmu ta' Ruma u bħalma ġiliet hemm ħafna denominazzjonijiet oħrajn inkluż Evangeliċi, Protestanti, Ortodossi, Metodisti, sewwa hemm ħafna denominazzjonijiet. Jiena nemmen li kull min verament għandu l-Ġesu f'qalbu jekk jimxi mal-mulej salva. Imma mbagħad ukoll jiddependi kemm inti tixtieq timxi mal-mulej, kemm tixtieq tikber fil-mulej, kemm tixtieq tixxenna għall-verità. Amen. Però li inti tmur binja sew jekk hix knisja moderna, jekk hix knisja antika, jekk hix għandha tsuntir u niepel jew inkella għandha bejt, ma tagħmilx differenza għal Alla. Importanti li inti fejn inti tixxierek tmur sejħlu dak il-post li inti tmur hemmhekk mhux għax tal-vizzju imma x'inti tmur hemmhekk għax veru tħobb il-Kristu u għandek laċċ għall-mulej. Amen. U meta tkollok laċċ għall-mulej, inti tkollok laċċ għall-verità anka jekk ma tkunx popolari basta hija l-verità ta' Kristu. Amen. Ejja nitolbu flimkien u nitolbu l-Ispiritu Santu jmexxina jilluminana. U lestu ħalli nqalbu fil-Bibja flimkien u iktbu daw il-noti u l-iskritturi flimkien. Kulħadd jitlob miegħi, Missi Qaddejs. Allimni u għatini qalb li tħobb titgħallem. U għatini rivelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek. Anka fejn naħseb li diġà naf, kompli għatini iktar għarfien u rivelazzjoni ta' dik l-istess verità. Mulej, dak kollu li mhux ġej minnek, għallimni nirreġettaħ u niċħdu. Ma dak kollu li ġej minnek, għatini l-kuraġġ u għallimni li nħobbu u nanqu miegħi. Mulej, il-kelma tiegħek tgħid, jekk jiena nkun naf il-verità, il-verità nifisha taħlisni. Għalhekk mulej għallimni nħobb il-verità. Ħalli f'kull erja f'ħajti fejn għadni minix konxju jew m'għandix l-għarfien tal-verità tiegħek, il-verità tiegħek tidħol f'dik l-erja tifdini, salvani u teħlisni għall-glorja tiegħek permezz tal-Ispiritu Santu. Amen. Morru fi Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 14. Illum ħan indirizza lilkom eżeż aħwa dawk kollha li intom tħobbu l-kelma tal-Alla, insara, Kristjani, Evangeliċi, Pentekostali, Karizmatiċi, Kattolċi, id-denominazzjonijiet kollha. Nixtieq inħeġġitkom biex intom tmorru u tisimgħu il-messaġġi ta' qabel li tkellim fuq daw l-istess prinċipji. Illum ħanerġa' nitkellem għaliex tant huwa vast dan is-suġġett u għandna ħafna x'nitkellmu fuq dawn l-affarijiet, imma ħanitkellem ukoll illum nerġa' fuq il-Kattoliċiżmu, dottrini kattolċi u it-talb lill-qaddisin u lill-mejtin. Issa, nerġa' ngħid dal-messaġġ huwa biss għal dawk li jħobbu l-Ġesu u l-kelma tiegħu. Importanti li inti tkun miftuħa l-kelma tiegħu. Jiġifieri nħobb ngħidha bl-Ingliż idur iktar sabiħa. Remain teachable. Remain teachable.
remain teachable. U jitlob il-Alla kull jum, mulej, give me a teachable heart, give me a teachable spirit every day. Titallem kem titallem qatt ma taf biżejjed. Tikber kem tikber qatt ma tista' tgħid jiena diġà naf kollox. 100%. Ibni 30 sena fil-Kristjaneżmu u anke meta nerġa' nagħmel dawn l-istess messaġġi li għalija huwa it-trab tal-ħalib, laqas huwa l-ħalib. U kol nerġa' nitgħallem, nerġa' nisma' my Jesus, kemm inti kbir mulej, kemm inti dal-ġen mulej. Tifhem għax il-kalma tal-Alla hija ħajja. Amen. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 14. Hawnhekk għandna lill-Apostli li għandna xi ħbieb eżis Kattoliċi Maltin li anke llum il-ġurnata jitolbuhom u anke jużawhom biex jinterċedu għalihom. Minn vers 8. Għandna l-Pawlu l-Apostlu li aħna l-Maltin ngħidulu missierna tal-fidi. Jiena xi kultant naħseb li kieku Pawlu l-Apostlu kellu jiġi Malta, jerġa' jaħseb li Malta reġgħet l-istess bħalma kienet 2000 sen ilu meta kien hawn. Għaliex xorta hawn ħafna paganiżmu anke fir-reliġjon taħt titlu differenti ma' xorta paganiżmu. Isimgħu l-apostli li huma qaddisin iva fi Kristu u qaddisin b'kull rispett li ħanitkellem bil-maħabba imma mingħajr ma nawweġ u noltera il-verità għal ħadd. Il-qaddisin ma tagħmilhomx huma l-qaddisin. Il-qaddisin jagħmilhom Kristu. Meta bniedem jersaq lejn Kristu ġenwinament, Alla iqaddes il dak il-persuna. Ġifieri jikkonsagrah u jagħmlu qaddis fl-ispirtu. Mhux fil-ġisem, żommuha f'moħħkom di. Ħatkun importanti minn ftit ieħor. Inti qatt ma ssir qaddis fil-ġisem, tista' tgħix fis-sens ħajja qaddisa u inti msejjaħ biex tgħix ħajja qaddisa, ma ġismek qatt ma jsir ta' qaddis, għalhekk tħalliħaw. Għax il-Bibja tgħidlek li le xejn li huwa mniġġes ma jista' jidħol fil-ġenna. Għalkemm jiena u inti fi Kristu qaddisin fl-ispirtu, ġismek mhuwiex qaddis. Qed jitqaddes, però għadu mhux qaddis, għalhekk ħanħalluħaw u xi darba Ġesu ħajġibna u nieħdu ġisimna u kif naħduh ħajġi metamorphosized u mibdul glorifikat. U din huwa punt importanti għal Kattoliċi li jħobbu l-verità u jixtiequ jeħilsu mill-gideb ta' kwalinkwa tajb inkluż ta' Ruma. Kull qaddis li miet, number 1 kien qaddis fil-dinja. U fil-ġenna, believe it or not, ma sarx iktar qaddis. Ma sarx iktar qaddis. Ġismu ħalliħaw. Mela l-istess spiritu li kellu qaddisaw huwa eżatt l-istess spiritu li għandu fil-ġenna qaddisem. M'hemm l-ebda differenza. Hemmhekk tgħix fil-preżenza t'Alla. Hawnhekk il-preżenza t'Alla tagħmar fik. Di qed ngħidha għaliex meta jiena kont u qatt ma ħanerġa' nkun Kattolku ta' Ruma, l-eżiż saċerdoti swit kienu jgħiduli li tolbu l-qaddisin għax dawk huma iktar viċin Alla. Għejdli min minna l-iktar viċin Alla. Jew dawk li qegħdin fil-preżenza t'Alla, jew dawk li Alla qiegħed fil-preżenza tagħhom. Ħanejdu il-problema kardinali, kulħadd jgħidha, problema kardinali li l-Knisja ta' Ruma li hija reliġjon iktar milli Knisja qatt fl-esperjenza tiegħi ma għalmet il-poplu il-merħla tagħhom li huma tiġa qaddisin. Imma dejjem għalmithom li għadhom midinbin. Allura daw jaħsbu li meta jmorru l-ġenna ħajkollhom xi graduation party.
Il-graduation part issir il-moment li tintaqa' ma' Kristu titwiled mill-ġdid għax l-ispirtu tiegħek isir qaddis. Jekk ħaċċabċ pazzu ċabċu jipa kbira lil-mulej, come on. Hallelujah. Amen. Imma il-kattolċi ma jafux li ma qaddisin. Għalhekk dejjem jitkellmu aħna mid-imbin, itlob għalina mid-imbin. Għal min għattejti. X'mit imbinu ma? Min fejn ġibtu dal-vers? Min fejn ġibta din il-ħmerija eretika rumana? Għax Pawlu jiġba jgħid min ittra tal-ittra minn kapitlu għal kapitlu li aħna qaddisin, li aħna mqazza bid-dem ta' Kristu, li aħna mqazza bl-Ispiritu Santu, aħna bla teba, aħna bla għajb, għamilna qaddisin, għamilna ġusti, Alla jammar fina, Alla tolana vers jammar fina, l-Ispiritu tiegħi jammar fija, l-istess Spiritu li qajma Ġesu Kristu mill-imwiet jammar fina, ikbaru dak li jammar fina minn dak li hemm fid-dinja. Issa jammar fina mhux l-ammur il-ġenna. Imma mod assolut maġġoranza kattolċi din li jintom tgħidu hemmen u tifirħuha ma jafuwix. Parti mit-tort huwa ta' Ruma u parti mit-tort huwa tagħhom. Għax il-Bibja hemm xi trid stajt qrajta. U hemminta. Irħila li bħalma kienu jgħidu lili u ħafna minnkom u qed ngħidha l-verità mhux biex inweġġa' ma marit nweġġ il-verità l-ħadd. Il-verità hija l-verità. Kull qassis li għaddint għajd miegħu jiena, meta kont qed nikber kienu jgħidu li taqrax il-Bibja x'ħawdek. Jiġifieri sa ċertu punt hemmhekk kellhom torti kbar minn tiegħi. Imma xorta stajt bdejt naqra. Sajt. Mbagħad meta kien hemm Kristjan li jħobb il-Kristu, mara li tħobb il-Kristu, bdiet tkellimni fuq Ġesu bħal waħda qisha in love madly ma' dar raġel. U dik li attiratni lejn Kristu għax rajt mara li b'kull rispett lejn l-reliġjużi kollha qatt ma rajt l-ebda reliġjuż dik l-affinità, dik il-passjoni lejn Ġesu bħal ma rajt minn din il-mara. She turned me on for Jesus. Hallelujah. Amen. Atti 14 vers 8. Fl-Istra kien hemm raġel bil-qiegħda, marid b'riġlejh. Kien matub mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sama li Pawlu jitkellem. Dan ħares lejh sewwa, ra li kellu fidi biex ifiq. U qallu bleħenoli, iqa' fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Għanilkom aħwa, di ġrat lili. Eżis kattolċi Rumani, tistaw tamlun il-patron tagħkom jekk trid. Nippreferi LED lights minn xamat. Vera. Rajt nies minn wheelchairs, rajtu. Mhux wieħed, xi tlieta jew erba' rajt, huma wheelchairs. Rajt erba' minn nies huma minn ġew wheelchairs. Dak qam minnu fih u beda jimxi. U jien minix l-unika wieħed għax naw ħafna li raw daw il-mirakli. Ftakar Ġesu xjajt li daw kollha li jemnu imorru jxandu l-Vanġelu, ifejqu l-morda, ikeċċu xjati, nitkellmu bil-sna ġodda, u dawn is-senjali jsegwu l-daw kollha li jemnu. Mark 16-15-20 li ħafna kattolċi ma jafuwix, ma jaqrawix. Malli raw dak li jagħmel Pawlu, imma aħna nafu li ma kienx Pawlu li jagħmlu ma Alla qed juża l-Pawlu. Il-kotra tan-nies bdiet tajjad bl-ilsien tal-Leokonja. Isimgħu għadi, l-allat niżlu fostna taħt sura ta' bnedmin. U lil Barnaba sejħulu Zeus u lil Pawlu sejħulu Hermes. Għax u l-aktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus daw ma' tempji pagani. U minnaw ġiet id-dottrina
li l-Kattolċi jitolbu l-qaddisin. Minn hawn bdiet. Speċjalment qaddisin li mietu u marru l-ħajja li jmiss. Li ovvjament hemm assumption kbira li inti tittassumi li 100% daqjat il-ġenna. Imma għajna minn mod li qiegħed. Insibu fl-iskrittura xi ħadd jallimna jidgudana li għandna nitolbu il-qaddisin li mietu fi Kristu. Laqqas vers wieħed. Laqqas kunċett wieħed. Xejn, zero. Il-qassis ta' Zeus, da ma kienx kattolku, da kien qassis pagan, li kellu t-tempju tiegħu dejn il-belt, ġib fil-bib gniedes imżejnin bil-kuruni u flimkien mal-poplu rrid joffrihomlhom lil daw l-apostli li huma qaddisin u ħafna kattolċi jitolbuhom illum bħala l-patruni qaddisin tagħhom joffrulhom sagrifiċċju. Malli semgħu dan l-apostli Barnaba u Pawlu ċartu l-bishom u resqu malajr lejn il-ġema u ħanejdilkom kattolċi eżiż maħbuba Maltin u Awċin. Ħanejdilkom x'għallulkom l-apostli u qaddisin. Ħbieb, hemm x'intom tagħmlu. X'intom? Hello? Anybody home? X'intom tagħmlu? Aħna wkoll bnedmin. Ngħixu u nħossu bħalkom. Bnedmin li ġejna nħabbrulkom l-Evanġelu biex tħallu dawn l-idoli firħa u dduru lejn Alla ħaj li għamel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom. L-apostli li aħna nemnu fihom li huma qaddisin u l-Bibja tgħidilna li huma u nemnu għadi dejjem xandru lin-nies iduru lejn Alla, mhux iduru lejn l-qaddisin. La lejhom u laqqas xi qaddis ieħor madwarhom. La preżenti magħhom u laqqas li xi ħadd li kien ħallihom u miet u mar il-ħajja li jmiss. Min fejn ġejja dil-prattika allura li bosta kattolċi ġew malma jitolbu għal-qaddisin biex jinterċedu għal-jom. Jew jitolbu magħhom, jew jidħlu magħna quddiem Alla. Kemm tagħmlu ħmerijiet u ereżijiet. Tħabbix raskom bħalkom kont jien. Miljuni kienu bħalkom u ma baqgħux. U grazzi lil-Mulej. Ħankomplu, ħanaraw xi ħaġa oħra. Atti 10. Atti 10. Vers 24. Issa Pietru, mela Pawlu, Apollo, Barnaba u Pietru. 3 apostli daw. Min vers 24. Mela, l-għada qam u talaq magħhom u marru wkoll miegħu xi wħud mill-aħwa ta' Ġaffa minn fejn kien ġej Ħenriħin. Il-jum ta' wara waslu s-Sesarija. Kornelju laqqa flimkien lin-nies u l-ħbibu u kienu qiegħdin qiegħed jistennihom, jiġifieri li l-apostli kien hemm Pietru. X'in daħal Pietru, Kornelju mar jilqa' lil Pietru li l-Kattolċi għalihom huwa l-Papa tagħhom li jiddispeċini ngħidilkom li qatt ma kien Papa u Ġesu m'għamel il-ħadd Papa. Imma Pietru qajmu mela da mar u quddiem Pietru u neżel qudiemu jagħtih qima. Jadorah letteralment bl-Ingliż tgħidlek. Pietru imma qajmu qallu jien bniedem ukoll. Jien bniedem ukoll. Meta bniedem jersaq lejn Kristu ma jaqafx ikun bniedem. Meta bniedem imut fi Kristu ma jsirx xi tip ta' entità oħra, jibqa'
b'niedem Alla fil-ġenna. Għaddejs fin-natura tiegħu, bl-istess natura Alla fih, bl-istess DNA divina Alla fih iva. Għalhekk huwa qaddis u għalhekk huwa ġust. Imma jibqa' bniedem. Jibqa' bniedem. Amen. Atti 28. L-Aziza pajjiżna Malta is nice. Vers 1. Ara ma taħsbux il-Maltin kienu ħafna ħjar minn daw ta' Ateni. Meta ħlisna mill-Arqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġiebu ruħhom magħna bi ħlewwa fliema bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġiġa. Maltin kienu dejjem nies tan-nar. Għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu qabad qabda skuk nieġfa u tefaħħhom fin-nar. Fi skuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet ma'id Pawlu. In-nies il-Maltin kif raw il-lifa mdendla ma'id Pawlu idu bdew jgħidu wieħed il ieħor dan raġel żgur li qattil għax qatt li ħelisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma Pawlu bniedem Alla mimli balla bl-ispirtu Alla u farfar il-lifa minn ġonnar, mela farfar il-lifa minn idejh għal ġonnar u ma ġralu xejn. U l-Maltin daqqa waħda bidlu reliġjon. Reġgħu bidlu reliġjon oħra. U għalulu, u ma stennew li se jaraw jintefaħ jew jaqa u jmut daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu ħsiebhom u bdew jgħidu li dan xi Alla. Għaliex Ruma hija mimlija b'talim kontra Skrittura, tikkontradixxi kliem Kristu, tikkontradixxi kliem l-Apostli, amma illum id-dottrina li qed nindirizzaw illum li diġà indirizzajta l-lezzjoni ta' qabel di, għaliex jgħidu malma jitolbu l-qaddisi. Issa hawnhekk qed ngħidilkom stejjer. Number 1, qabel il-Kristjaneżmu, il-kunċett ta' Alla wieħed ma kienx jeżisti. Il-kunċett qabel ma der il-Kristjaneżmu fuq id-dinja, kien hemm il-Lut, il-pajjiż Lut, dawk biss kienu fid-dinja kollha jadoraw Alla wieħed. Pija kienu kollha pajjiżi b'reliġjonijiet pagani jadoraw turrun allat ta' kull stil, kulur u ta' kull għamla. Sewwa kienu jużaw tista' sejħilhom demigods, nofs allat. Tista' sejħilhom deities, kienu jgħidulhom xi tip ta' allat, xi ta' divinità. Kienu jħarsu lejn nies eroj li jarawhom biex jħarsu lejhom nies eroj tal-istorja u jitolbuhom biex jgħinuhom. Per eżempju, Allat żgħira Alla biex jitolbu għall-għajnuna, għall-gwida, għall-protezzjoni, biex juruhom. Daw kienu jużaw il-reliġjon pagani, Malta kienet waħda taħta. Malta, bħalma naraw Pawlu meta ġie Malta kienet pagana. Kienu jadoraw Alla, tiġifieri biex il-Pawlu f'daqqa waħda bidlu femdu, f'daqqa waħda qalu dan Alla, ma kienx xi ħaġa ta' barra minn hawn, kienet normali li tista' tara xi Alla mixi fl-art. Sewwa? Allura x'għandna? Għandna li meta l-Kristjaneżmu beda jitħallat u jinfirex madwar l-Ewropa li kienet miżawda u okkupata u maħkuma minn reliġjonijiet pagani taru x'ma ta' Allat, Alla tax-xemx, Alla tal-gwerra, Alla tas-sess, Alla naħseb dak paċi fil-qiegħed. Alla tal-flus, bis-serjetà ngħidilkom,
Alla tal-qawwa, Alla tal-politika, Alla tal-maltempati, Alla tal-baħar, vera tam, Alla tax-xmara, Alla tal-fertilità, Alla tal-prosperità, Alla tal-dak li jipproteġini, Alla tad-dar, issa daw kienu kollha allat, demigods. Kollha allat. Allora meta l-Kristjaneżmu beda jinfirex madwar l-Ewropa, sa dintom bdidu tifmu. Għax inti tibda tgħid imma allura kif kienu daqshekk ċeki daw? Kif kienu daqshekk ċe li jibbilgħu daw id-dutrini bħal mazzun? Għax il-Bibja ma kienx available bħal mija available illum. Number one, il-maġġoranza tan-nies dak iż-żmien ma kinux jaqraw. Il-ktieb ma kienx xi ħaġa komuni. U l-unika nies li kienu jafu jaqraw xi ftit kienu nies li huma tal-iskola u ta' ħafna flus. Allura meta tinfirex il-Kristjaneżmu, ħadd ma kellu xi Bible app ħannara xi tgħid il-Bibja? Jew xi Bibja f'idejh jgħid ħannara fejn issiba di. Laqas ikun kellu Bibja ma jafx jaqra. Allura kienet faċli biex inti tiżvija n-nies b'duttrini folozz u ħadd ma jinnota u ħadd ma jagħmel question mark. Sena ftit. Dak li tgħid mhux tajt. Fuq xiex, fuq il-ma bażi. M'għandix biex nibbekja, ara llum le. L-Iskrittura titkellem fuq l-aħħar ta' żminijiet li iktar ma jersaq lejna Ġesu, il-miġġa tiegħu, iktar jiżdied l-għarfien. Għalhekk illum il-ġurnata ħadd m'għandu skuża. Malta għawdex m'għandi skuża. Għax apparti li llum il-ġurnata għaw fuq 40 knisja Kristjana, hemm Gordon John Manshea kuljum jippridka fuq it-televiżjoni. U ilu sejjer hekk 15-il sena. Fuq kuljum ta' fuq it-televiżjoni. Dik hija miraklu da. Qed tifhmu? Allura illum il-ġurnata inti jekk tri, illum inti titkun ignorant għax apposta. Għax trid apposta tkun ignorant. Xipija, ħadd ma mandu għalfej kun ignorant illum. ħadd ma jsejt ma nafx. Allura għalhekk daw id-duttrini, meta inti l-Ewropa anke miżawda b'daw l-allat folozz u l-Kristjaneżmu qed jinfirex, minflok neħħewhom kollha daw l-idoli u duttrini folozz, irreplacjawhom b'ismijiet oħra. Kontu tafu għadi? Irreplacjawhom b'ismijiet oħra. Minflok issa nagħmlu Jupiter, nagħmlu insejħulu Pietru. Ara dak jixbħu naqra li Pietru, ara dak illum Pietru. Tifhmu? Bis-serjetà. Qed tifhem? Allura daw l-allat foros, bagani, bis-serjetà ngħidilkom. Illum għall-integrità tiegħi quddiem Alla, mort niċċekkja ħankun 100% ċert, apparti li dejjem tal-limtek, imma ħankun 100% ċert. X'tallem il-Knisja Kattolika? M'hemmx vers wieħed li l-Knisja Kattolika fuq website uffiċjali Kattolika li x'imkien il-Bibja tindika bl-aktar mod ċar li aħna suppost nitolbu l-qaddisin biex interċedu għalina. Imkien, imma xorta għadhom jgħalmuha. Għalkemm naħseb naqset fil-popolarità. Imma xorta għadhom jgħalmuha. Għadhom ma nnegawix. Din ingasala la reċenti iċċajl qed id-dottrina ta' il-qassisin iridu jiżżewġu. Issa wara 2000 u kemm fuqhom snin, bil-Kristjaneżmu għax il-Kattoliċiżmu mhux għas, il-Kattoliċiżmu mill-1054. Il-Kattoliċiżmu Roman dak il-dik hija data 1054. Sewwa? Imma id-dottrina tal-qaddisin jitolbu l-qaddisin jew jitolbu lil mejtin li marru għaddew għal ħajja l-oħra. Bdiet tidher bejn wieħed u ieħor qisu madwar 200 u 250 sena wara Kristu. Saret dottrina u prattika madwar 300 u 400 sena wara Kristu. Qed tifhmu? Jiġifieri ara Ġesu xi jwissi. Għodu attenti mill-profeti folozz li ħajġu warajja. Għodu attenti mill-allima folozz li ħajġu warajja. Pawlu x'jgħid fl-Atti tal-Apostli kapitlu 20, marru hemmhekk. Atti 20. Daw għaliex huma importanti l-indirizzawhom pastor. Għaliex inti tista' tkun qed poġġi ruħek fil-periklu. Għedtilkom il-lezzjoni ta' qabel
li Alla huwa għajjur. Ġagbu, fi ktib ta' Testament ġdida, ġagbu kapitlu 4 vers 5 jgħid li Spiritu Santu huwa għajjur għalikom. Tieni Korintin kapitlu 13 vers 1-5 Pawlu jgħid jiena għajjur għalikom bl-istess ejra li Alla għandu għalikom. Sewa fi ktib ta' Esodu kapitlu 20 fejn għandek l-10 kmandamenti li l-Aziz Kattolċi ta' Ruma wkoll bidluhom l-10 kmandamenti. Sewa u għandek ukoll skrittur oħra fi ktib ta' Esodu fejn tgħidlek Alla jismu għajjur. Għaliex huwa għajjur? Xi ħadd qalu ma Alla huwa mħabba mhux għajjur. Alla huwa mħabba perfetta u għalhekk jgħir. Xi tfisser? Għaliex inti il-min tħobb, speċjalment qed nitkellmu fuq ejra ta' bejn mara u raġel hawnhekk, sewa inti ma tħobba lil martek, imma nispera ma tixtara ma xi raġel ieħor. U tgħid imma xi nħobba ta' nħalli għajnek. Jew inti tant tħobbu lir-raġel tgħidlu wara xi trid ħid tal-Valentines. Li waħda nornalek għax inħobbok. Sewwa, Alla mela le jħobbok u jħallik fil-libertà, ma fejn tiġi issa għall-intimità u tixxierek b'mod intimu irida biss għalih. Iridek inti l-arusa ta' Kristu, mhux il-qattusa ta' Kristu. Imma Ruma għamlet il-Knisja l-qattusa ta' Kristu. Għalhekk fil-Apokalissi kapitlu 18 u di tweġġa ħafna Kattolċi. Imma mur studja, għalhekk tgħidilha il-prostituta. Jekk tweġġek, aqliblu, ħadd ma qalek biex joqgħod tarani. God bless you, bye. That's it. Sewwa? Atti tal-Apostoli 20, vers 28-27. Halleluja. Ħudu ħsieb tagħkom, infuskom, u tal-merħla kollha li l-Ispiritu Santu għamilkom assisa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Smajta Alla u demmu. L-Ispiritu Santu. Jien naf li wara li nitlaq jien qed jgħid hawnhekk l-Apostlu Pawlu jidħlu foskom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfru ilix. U minn foskom stess għad iqumu xi wħud li jgħalmu dak li huwa kontra is-sewwa bil-ħsieb li jdawru d-dixxipli għal warahom. Għalhekk kif tħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nahar qatt ma waqaft inwissi bid-dmugħ, iwissi, minn uħobbok iwissi. Bid-dmugħ, f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. Din hija l-verità tal-Alla. Jekk ma toġbokx m'intix denju għall-verità. Għalhekk inti madwar id-dinja tara ħafna shrines, tempji, pagani. Inta per esempio, ġili smajtu bija dik il-kelma obelisk. L-obelisk. L-obelisk hija binja ta' walija rqiqa. Ġeneralment ikollha isa forma ta' kwadru. Mbagħad fit-tarf tispiċċa bil-ponta. Dak huma simboli ta' monumenti pagani, kontu tafuhom. Waħda minnhom tinsab fiċ-ċentru tal-Vatikan. Mur studja l-profezija tara xtejt l-iskrittura fuq il-Vatikan x'inhu ġej. Mhux il-profezija tal-Kristjanità, profezija ta' Ruma stess. Għad mhux xejt, imma x'intom l-profezija tagħkom stess mur studja. Għaliex taħseb Alla jgħidlek poplu tiegħi. Uħorġu minna. Jiena ma ngħidlek xekk, ikun ngħidlek aħrab. Il-mistoqsija tiegħi hija lejk lilkom li tħobbu l-verità. U lilkom kollha li tisimgħu u bqajtu tisimgħu.
لا bajt isma' Sinjor li tħobb il-verità. Meta ħatejt enough. Ma rridx nittollera iktar gideb. Ma rridx nittollera gideb oħra. When is that going to... When will that come into your life when you say, enough is enough? When? Amen? Il-Kattoliċiżmu jgħallem li il-qaddisin fis-sema, per esempio darba, assis kattolku, il-mulej birku, meta kont għadni kattolku, għetlu jena, ma aħna għalix nitolbu l-qaddisi. U kien għalli għax dawk huma aktar viċin tal-Alla u naf li bosta jgħalmu bħala kattolċi, infatti di rajta fuq kattolċi għalmu għadi, rajt fuq l-YouTube, kattolċi li huma li jiddefendu l-kattoliċizmu ġifieri. Għalu għax il-qaddisin fis-sema huma puri. Kontu tafu li Pawlu jgħidlek il-qaddisin fuq l-art huma puri? Tidna rikom imqar skrittura waħda jew tnejn trid. Morru fi ktib ta' pereżempju ejja morru. Morru fi ktib ta' Efesi. 4. Tgħid li int pur qalbi. X'taħseb int taf x'jiswa għalija? Zero. You are completely irrelevant to me. Completely. Don't waste your time. Inti totalment irrelevanti għalija. X'taħseb int, x'jidillek int u x'inhi l-opinjoni tiegħek. 24. Ephesians 4:24. Mela. Ilbsu l-bnidem ġdid. Dan huwa l-kull minnu Kristjan ġenwin imwieled minn ġdid. Maħluqa skont Alla fil-ġustizzja u l-qdusija tas-sew. Bl-Ingliż sejda aħjar. Put on the new man, who in the likeness of God has been created in righteousness and holiness of truth. When you were born again, you were born again righteous and you were born again holy. Meta inti twilet minn ġdid, inti ġejt imwieled minn ġdid ġust u qaddis. Għalhekk fl-Iskrittura qatt ma tara l-Pawlu, l-Pietru u l-Ġwanni jindirizza l-Kristjani midinbin. Dejjem jgħidulhom qaddisin. Ma tagħmlekx Ruma qaddis, jagħmlek Kristu. Ħanorikom oħra, ha? By the way, jekk taraw li trita Pawlu, ħin kollu kontinwament. Sewwa? Kolossi, fejn qedtilkom ħammorru? Mela l-ewwel rajna Kolossin, ħammorru Kolossin issa. Kolossin wieħed. Isma' wadi. Vers 20. Mela, vers 21. Intom ukoll kontu l-bot minn Alla u għedewa kontu tiegħu minħabba l-ħażen ta' ħsibijietkom u għamilkom. Immissa, meta? Għaliex, ara ħanilkom. Bimħabba, b'rispett bħala umanità, rispett. Għaliex, eżis, kattolċi, mexxejja, tkomplu tgħidu lill-poplu tagħkom li huma midinbin. Issa, għal żewġ raġunijiet. Jew għax vera huma midinbin, jew għax intom giddibi. Nemmen li hemm verament ħafna midinbin, għax il-maġġoranza nemmen laqas huma mwilda mill-ġdid, allura vera dom midinbin. Imma hemm minnhom jħobbu lil Alla. U msieken jgħixu bil-mentalità ta' midneb u laqas jafu li għandhom weird glorious u kollha jissejħu qaddisin bla teba u bla għajb fajnejn Alla permezz ta' Kristu Ġesu ndem qaddis tiegħu. Allura meta inti l-bniedem tibqa' tgħidlu int midneb, inti midneb taf x'ħajamel? Ħajdneb. Meta l-bniedem tgħidlu Alla għamlek qaddis u ġust u bla teba u inti vittorjuż u inti glorjuż u inti b'saħħtek u inti għandek il-qawwa tal-Alla miegħek, jibda jemmena u jgħixha.
bimħabba jiena m'għandi xejn personali lejn l-ebda persuna. Ma għandix interess. Qalbi safja li ma nobod il-ħadd. Imma l-gideb nabborriħ. Dak mhux naboddu biss, dak nabborriħ. Amen? Alleluja. Per eżempju, fi żmien tal-paganizmu, Ruman, għax aħna bħalsa xorta u paganizmu ta' Ruma, kellhom waħda jisimha Diana. Kienet il-patruna ta' dawk kollha li jħobbu l-sports. Illum Ruma għamlet patrun ieħor jismu San Hubert. Għal dawk li jħobbu dawk li huma fil-mediċina, tobba, nurses. Għandkom il-nurses, għandkom dal-qaddisara. Jismu San Cosmos. Sawa? Alleluja. Għanda il-Santa Antonin. Tiftoħru il-Santa Antonin? Il-Santa Antonin, dak bisseta Santa Antonin. Dak Santa Antonin kien il-parallel tiegħu kien dak li jgħidulu isiblek il-ħwejġ li ġew misruqa minnek. Mhux biss mitlufin, misruqin. Dan kien jismu jissejjaħ kien jgħidulu Mercury. Mercury, ġiri smajtu Mercury? Mercury. Mbagħad il-Knisja Kattolika bidlet l-ismu u għamditu. U għalklu, inti millum jismek Sant Antonin ta' Padwa. Bis-serjetat ngħidilkom. Bis-serjetat ngħidilkom da. Allura intom jekk intom tliftu xi ħaġa, naf ħafna tilfu moħħu. Ma nafx li ma qaddix jeżisti. Naħseb San Bullaw. Jow Sansun. Anyway. Daw veritajiet ta' jinsabu daw veritajiet ta' da mux xuċi, daw mux affarijiet ċajta biss. Vera nitqu bjom ma daw ma veritajiet ta'. Amen. Alleluja. Kif daw il-qaddisin għamluhom bridges li ma ta' jmutu, il-kattolċi jitolbu li jom biex dal-qaddis ek suppost b'xi mod jitlob għalik qudiem Alla. Meta daw l-istess qaddisin li jintom jisejħlu qaddisin u qaddisin all right, nifhmu għali qaddisin għax vera kumma fi Kristu qaddisin. Maħna wkoll qaddisin fi Kristu. U kumma nħobb il-Kristu għandu relazzjoni ma' Kristu qaddis fi Kristu. Sawa, mhux qed ngħidlek aħna ta' River of Love biss, jalla li kollha River of Love kollha qaddisin u jekk inti qaddis għejx ta' wieħed hekk jogħġbok. Amen. Imma meta daw l-istess nies li intom talmu lil poplu eżis tagħkom biex jitolbuhom daw l-istess qaddisin huma stess f'ħajjithom kienu jgħidulkom itolbu dritt il-Kristu. U meta mietu tibdew titolbu lihom minflok. Tibdew titolbu lilhom. X'tib ta' Mickey Mouse huwa da? Amen. Halleluja. Fl-Iskrittura naraw medjatur wieħed, salvatur wieħed, bib wieħed, triq waħda, verità waħda, Alla waħda. Wieħed. Amen. Ħalla naqralkom xi skrittur li rajnihom id-darba l-oħra. Per eżempju, morru fi ktib ta' mamma mia kemm żgħarin. L-ewwel Timotju għal dawk li forsi ma rajtuhomx qabel ħanilkom ħudu paċenzja. L-ewwel Timotju 2, nisimgħu għadi. Għax wieħed huwa Alla, vers 5, u wieħed huwa l-medjatur bejna u l-bniedem. Il-bniedem Kristu Ġesu. Xi trid tagħmel dottrina u teoloġija fuq għadi? Wieħed! Tħares kif tħares lejha? Wieħed! Wieħed! Mela kif minn wieħed għamiltu 1,100,000,000 wieħed?
ما تجيبولوش جيخ الله تا ما تجيبوش جيخ الجيسو كريستو اتفهموا يك عندكم per esempio لوط مالاي ريا لوط كابيتلو 7 25 هللويا عليك احنا نعملوا جيسو كريستو وهاي issa intom kontu tafu għaliex important tafu għaliex Ġesu apparti hemm talim sħiħ fuq rigward id-dem ta' Kristu u ħnitkellmu forsi fil-ġimgħat li ġej fuq. Imma apparti minn dak il-biċċa xogħol intom tridu tifhmu dan morru tridu taqraw Efesin 2 għalkemm tista' taqraw it-Testament ġej kollu. Bejn Alla u l-bniedem kien hemm firda. Kien hemm dak li jgħidulu asma. Kien hemm mewt. Kien hemm dlam, kien hemm asma, kien hemm ħajt, kien hemm firda kbira bejn Alla u l-bniedem. U l-ebda bniedem ieħor ma seta' iġib dak il-bridge, dik il-laqda, ma ħadd. Għalhekk Ġesu biss seta' jġibha dik il-laqda, għalhekk Ġesu biss it-triq il-ħajja u l-verità, ħadd ma jmur għand il-misterjek mhux permezz tiegħu. Għalhekk Ġesu Kristu biss huwa l-unika medjatur għaliex. Għax tgħidha l-Bibja, imma għaliex iktar. Għaliex Ġesu huwa l-unika wieħed li jġorr iż-żewġ naturi kompluti. Huwa 100% Alla, huwa 100% bniedem. Għalhekk jissejjaħ sew bejn il-bniedem u sew bejn Alla. Bejn Alla biex Alla jkun jista' jersaq lejk u bejn il-bniedem biex il-bniedem ikun jista' jersaq lejn Alla. Għalhekk għandu daw l-ebda bniedem fid-dinja passat, preżent u futur m'għandu daw it-titli. Ġesu Kristu biss. Għalhekk huwa biss l-unika medjatur. L-ebda qaddis kemm hu qaddis, kollha l-istess qaddis fi Kristu, kollha l-istess dem ta' Kristu ħażilhom dumietom. Sewwa, imma ma jista' jresqek lejn Alla u qed tagħmel ħmerija. Immaġina inti jien naf bnejt bridge. Mela jien għamilt bridge minn hawn għal hawnhekk. Minn fuq il-pulptu għal hawnhekk għamilt bridge. Issa inti tiġi tagħmel bridge għal mal-bridge li qed ibbriġġjat għal-hemm. Qed tikkrea bridge mal-bridge li diġà jeżisti. Anzi, Ruma tagħmel bridġar minn hekk xi kultant fit-tagħlim tagħhom il-prattiċi, għaliex mhux tal li jagħmlu bridge mal-bridge, jagħmlu bridge totalment għalih biex il-qaddis waslek quddiem Alla hija dawwa. Please qabdu għadi. Maltin u Għawċin, Eżis, Kattolċi, Ortodossi, Protestanti, qabduha please qabad nitlob l-Ispiritu Santu jgħinni. Waħda mir-raġuni kardinali, dogmatiċi, vitali, importantissimi għaliex Ġesu biss, għaliex Alla ħadd ma jista' jidħol fil-preżenza tiegħu jekk ma jiġix meqrud totali. U l-unika mezz li inti ma tiġix meqrud totali fil-preżenza tal-Alla hija id-dem tal-Alla nnifsu. Meta Ġesu ġie fuq din id-dinja, Alla ħaġ isem sewwa u għammar fostna. U l-istess dem li kellu fil-ġenna għadda mill-vini ta' Ġesu Kristu fuq din l-art. Allura l-ħajja tal-Alla f'dan il-ġisem għamlet wej għal-preżenza tal-Alla nnifsu. Biex inti tista' tidħol fil-preżenza tal-Alla imma tidħol minn Kristu. Allura meta tiġi quddiem Kristu, Alla mhux iktar jara lilek, jara l-Kristu fik. Allura inti għalhekk inti tissejjaħ Kristjan ta' Kristu, tixbaħ il-Kristu. Meta jiena nitlob, meta intom titolbu bħala Kristjani, Alla jismani, mhux għax jien jisimni Gordon, għax Alla qed jisma' t-talb tiegħi daqs li kieku Ġesu nnifsu qed jitolbu. Meta jien inkeċċi xjaten u rajt eluf joħorġu u rajt xi ftit jerġgħu jidħlu lura. Jekk tisidinhom jiġu lura ta' bil-kumpanija. Sewwa? Imma jekk
joħorġu mhux għax jaraw il-Gordon, joħorġu għax jaraw fil-realm spirituali qed jaraw l-liben Alla nnifsu divin Kristu nnifsu. Meta Ġesu jgħidilna f'ismi tkeċċu xjaten, mhux jiġifieri il-formula ta' ismi użawha tolbot talba, ma fl-aħħar poġġu l-formula f'isem Ġesu. Le, f'ismi ġifieri. Inti qed topera fuq din id-dinja daqs li kieku qed nopera jien. F'ismi, mhux bismi, f'ismi. In my name. I am in Christ. When I operate, it is Christ operating. This is a powerful, radical truth. Li il-Kattoliċiżmu ma jgħalmu għalekx. Tiġix tgħid li sa hemm komunità jgħalmuh. Jalla. Imma l-maġġoranza ma jgħalmuhx. Anzi, l-maġġoranza qas biss iġommuh jafuh. Tifhmu? Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, Lut, 7:27. Għalhekk ukoll huwa jista' jsalva għal kollox il dawk li bih jersqu lejn Alla. Jista' jsalvak għal kollox. Mhux jisalvak biċċa mbagħad tittamel biċċa l-oħra fil-purgatorju li ma jeżistix anqas. Isalvak għal kollox. Lil dawk li bih jersqu lejn Alla. Inti titkom kompletament salvat, żgur li insalvat, totalment li inti salvat, kun taf li 100% nubita kollha 100% maħsula. Bih biss. B'Ġesu biss. Mhux Ġesu plus, għax huwa insult. B'Ġesu biss. Ftakkar, jekk tipprova, jalla dik il-grazzja tifhimha di. Ġesu nnifsu u Alla. Alla ma seta isib l-ebda bniedem jilħaq il-livell d'Alla. kellu jilħqu nnifsu. Għalhekk biss permezz ta' Ġesu, għax Ġesu nnifsu huwa Alla li jista' kollox Apokolissi 1:8-18. Li permezz ukoll huwa jista' jsalva l-kollox il dawk li bih jersaq lejn Alla. La darba hu jibqa' għal dejjem. Għal dejjem bħalissa għal dejjem għadu hemm dal-Ministeru ta' Ġesu għadu għaddej bħalissa. Ħanejlekom, għażis kattolċi, ilkom minnalkom jgħalkom xi qaddis, xi patrun qed jitlob għalikom, jew xi nanna, jew xi nannu, jew xi papa li bint, jew xi jisqof, jew whatever. Meta Ġesu qed jgħidlek, Ġesu jiena ħanibqa' nitlob għalik u ninterċedi għalik għal dejjem. Ismani, jekk alla l-missier ma jisma' xi talb ta' Ġesu, x'taħseb li x'idillek kien li ħajsma' xi talb ta' bnieni? I'm sorry ta' imma marriċ nweġġa l-ħadd. Imma biex tirreġetta da kollu, mhux id-dottrina ma tafx, laqqas ma taf tirrikonoxxi x'inhu sens komun. Laqqas sens komun. Tlift anka sens komun. Li sfortunatament mhuwiex komuni xejn. Ġesu jibqa' jitlob għalija. Le, ħadd ma jitlob għalik qalbi qabel il-mewt. Ġesu jitlob għalik. U għadna qassemmejna ħafna l-Ispirtu Santu. Għax iskrittura tgħidlek, Ġesu għalilkom, meta jiena mmur għand il-missier, mhux ħanħallikom orfni, ħanibatilkom il-min. Il-Marija, skużawni, ħanibatilkom l-Ispirtu Santu. U għaliex Ispirtu Santu mhux il-Marija u l-qaddisin l-oħra? Għaliex biex tilħaq l-Alla, trid l-Alla. Alla jilħaq l-Alla. Għalhekk l-Ispirtu Santu jammar fik jekk inti ta' Ġesu qed tagħmel l-ikbar ħmerija u paprata rumana meta tipprova taqbad il-qaddisin li mietu u jalla qegħdin kollha l-ġenna u jitolbu għalik. Issa tifhem għaliex inti oppressat u mdejja u qatt ma tista' tagħti ħurruh. Imma pastor, isma' jiena tlabt dik il-qaddis u lajta dik il-grazzja ta' ħanilkom aħwa. Number 1, nemmen żewġ modi fuq dik il-biċċa xogħol.
Number one, dik mhix ħaġa komuni. Però jien nagħmel mod kif tgħidha? Il-qajta żewġ kif jgħidu? Kif jgħidu? Ġibta żewġ. Ħanilek għaliex jista' jkun ġibta żewġ. Mhux għax Alla jridek tagħmel dik, imma jista' jkun bħalma tgħid fl-Iskrittura sakemm inti kont ignorant, il-Bibja tgħidlek Alla għala għajn waħda. U għala rajda l-balalu ħasra. Imma għandu qalbu rajta, miskin, mhux qed jagħmel hekk għax ribellus jew għax jobodi, hekk jafu miskin hekk ġie mallemu. Imma ismani, issa għansi tisma' l-verità Alla feda ħajnejh beraħta. Issa jaf li m'għandek skużi issa l-verità jaf li tafa. Allura inti issa tbida jekk inti tkompli titlob il-qaddisin. Wara dat tal-im kollu, inti taf xi tagħmelu lil Alla qed tisfidah. You are defying God. The blood of Jesus, the Holy Spirit of grace, and you are in serious danger now. Għax issa mhux ma tafx iktar, issa taf u inti arroganti u għandek gburija reliġjuża milli tmil qalbek lejn Kristu tgħidlu għamel minnek li trid int skont kemm tek ħajsir minni. Halleluja. Grazzi Ġesu, jkun infaħar ismek. Kun infaħar ismek. Fil-ktib ta' Luqa 16. Mandi kontra l-ebda bniedem u ma nobot onestament l-ebda bniedem. Imma dan huwa għal Kristjani biss. Jekk m'intix kapaċi ma tiflaħx għall-verità, aqliblu, tismax, issegwix iktar. Jien ma nbdilt f'xejn dak li qed. Dan ngħidu kemm minni ngħix Malta u kemm minni tajt ħajti Kristu. U grazzi Ġesu għallu f'sema. U issa multiplikani Alla biex jekk xi darba nagħlaq ħalqijina ikun hemm multiplikazzjoni oħrajn ikompli xandru. Halleluja. Però għadni ma tantx ħanaqlaq ħalqi mal-artan, tħabbru xasku. Glorja lil Ġesu. Lilu kull ġieħ, kull glorja u kull tifħir. Sew fuq l-art, sew taħt l-art, u fis-sema kollha lilu jaduraw. M'hemm l-ebda qaddisa jew qaddisa qed jaduraw ħilħat, kollha lil Ġesu qed jaduraw fis-sema. Alleluja. Luqa 16 malajr ħanaġġilha daqsxejn di. 19. Alleluja, kun infaħar isem Ġesu. Kemm inti kbir mulej, kemm inti kbir. Meta kien hemm raġelani jilbes il-porpra għażel mill-ifjen, l-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed b'fqir jismu Lazzu li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jiġteħed ħdej bib ta' daru bix-xewqa li jiġbab dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilqa' u l-ġrieħ tiegħu ġara li l-fqir miet. U l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Dan kien il-post ta' stennija ta' fidwa ma ta' stennija ma kienx il-ġenna ma l-post fejn kien jgħidulu paradise. Imbagħad miet ukoll l-għani li difnuh dan kif sab ruħu fid-batijiet ħoroġ tal-art, fl-art imwiet, rafa ħarstu u mill-bot lemaħ Lażru l-Abram bil-Lażru fi ħdanu. U għalla li aħnu għallu missier Abram ikollok ħnina minni u bat il-Lażru jibill tarf sebaw fl-ilma ħajta fil nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed inħaqar wisq f'dan in-nar. Ibni qallu Abram ftakar li tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek hekk ukoll Lażru. Il-ħażin irċevew f'ħajtu, immissa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li int qiegħed tbati. Barra minn dan hemm vojt bla qis. Bla qis bejnkom li intom fl-infern u bejna li aħna fil-ġenna. Biex min ikun irid jaqsam minn hemm għal għandkom, minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' wanqas ma jgħaddi minn hemm għal għandna. Allu l-għani mela nitolbok
missier Abraham ibgħat f'dar missieri fuq il-dinja ġifieri. Għax għandi 5 taħwa li għadhom fuq id-dinja ħajjin. Ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss. Ġifieri jibgħat il-Lażru mill-ġenna biex jwissil dawk li huma fuq l-ard. Li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Allu Abraham għandhom lil Możew il-profeti li tfisser il-Pentatokut Testament il-Qadim jekk iridu jisimgħu lilhom. Le missier Abraham għallu dak, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġeb Abraham jekk ma jisimgħux la lil Mosè, la lil profeti u laqqas il-Gordon John Manxiel. Aqqas jekk xi ħadd mill-imwiet ma ħajamnu. Però mhux kulħadd. Għax hemm fdal. Hemm remnant. Intom minn dawk il-mażulin li għall-għażel. Intom minn dawk li smajtu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ejn nitolbu flimkien. Glorja l-mulej. Issa birku lil Malta Għawdex, morru xerjaw dal-messaġġ fuq il-Facebook, fuq il-WhatsApp, kollu tagħkom. Nekkaw xaħat il-lejla li pastor, jien nixtieq nibda ħajja ġdida ma' Kristu. Nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu verament għall-ewwel darba. Kont reliġjuż, kelli reliġjon, imma llum irrid relazzjoni ħajja ma' Ġesu. Irrid inkun ċert li insalvat għax il-kelma tal-Alla tgħid li permezz tiegħu jiena nista' nidħol quddiem Alla. U li jinterċedu jitlob għalija dejjem. U Ġesu żgur mhux ħajmmissja. Jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għall-ewwel darba u xi ħadd tolli jdejk, hawn xi ħadd. Malaj, olli jdejk. Jekk għall-ewwel tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, olli jdejk malaj. Jekk inti qed fuq YouTube, Facebook, televiżjoni, ismani, please, ipprova toffendix ruħek bil-verità, ifraħ bil-verità. Halleluja, Marija ferħet bil-verità, l-apostli ferħu bil-verità, il-profeti ferħu bil-verità, Alla tifrex qed isawwa bl-Ispirtu Qaddis tiegħu fuq il-popli tad-dinja inkluż fuq Malta, bosta Malta tiduru lej Kristu, mhux lej reliġjon, lej Ġesu Kristu, lej il-persuna ta' Ġesu. Jekk dan il-persuna hija inti llum għandek iċ-ċans li salva, għandek iċ-ċans li jkollok is-sigurtà tas-salvazzjoni, x'inti iktar minn hekk, min ħajtik is-sigurtà tas-salvazzjoni. L-ebda papa, l-ebda pastor, l-ebda esqof, l-ebda apostlu, l-ebda profeta, l-ebda ħadd, Ġesu biss. U l-bidu u tmiem u l-alfa u l-omega. U biss li miet, u qam, u reġa' ġosta, u reġa' ġej. U biss ħadd iktar. X'titlef jekk ikollok il-Ġesu? Xejn. Ma titlef xejn. Titlef l-infern. Ejda talba warajja jekk dal-persuna hija inti llum. Ejdlu warajja minn qalbek, ejda warajja, poġġi jdek fuq qalbek iżda stess. U kun umli, u ejda warajja, ejdlu moli qaddis. Il-kalma tiegħek hija l-verità. Mhux naħseb jien, mhux jaħseb il-bniedem, xtejt inti mulej. Anke jekk il-verità tistreċjani u tiċċalenġjani, il-kalma tiegħek hija l-verità. Ġwanni 17, Ġesu jgħid, kun imqaddes bil-verità tal-kelma tiegħi. Ġesu, ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti, salvani, għatini imħabba għal-verità, għatini ġuħ għal-verità. Ġesu, aħfilli d-nubieti. Mulej, aħfilli li jina kon nitlob il-qaddisin, il-mejtin. Pero fil-ignoranza dan jina għamiltu mulej, ma konċ naf li għet nizbalja. Wara kollox, int mux tal-li bizzejiet, inti iktar mill-li bizzejiet. Inti l-milja tad-divinità f'waħdek, persuna waħdek. Fik kemm il-milja tal-missier li benu Spiritu Qaddis. Ġesu ejja f'ħajti, poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Salvani, aqbad li din il-ħajja waħda unika u uża l-glorja tiegħek. Kisser kull biża minn fuq ħajti, kisser il-biża mill-ixjajt il-bniedem, kisser il-tradizzjonijiet tal-bniedem, kisser il-ħakma tad-dub minn fuqi u imlini bl-Ispiritu Santu. Għatini qalb tħabbat għalik Ġesu. Xi darba dan il-ġisem ħajjint neza minn fuqi. U jien fl-Ispiritu tiegħi ħankun preżenti miegħek għall-eternità. Abba missi, grazzi ta' bnek Ġesu. Grazzi ta' li ħfir li nubieti kollha. Jiena minn qalbi kol naħfer, il-kull min weġġani, il-kull min kien inġust miegħi, il-kull min kien kattiv miegħi, il-kull min insulentani u gidef fuqi,
kun inġust miegħi, ma naħfrilhom minn qalbi dak li jagħmlu mhux li jagħmlu, huma għalihom infushom. Għalhekk naħfrilhom u nitolbok biex inti tħenna lihom u tiftaħilhom għajnejhom ħalli jiskopru l-imħabba glorjuża li inta għandek għalihom. Ġesu, użani għall-glorja tiegħek. Millum il-qudiem jien niddikjara minn fommi fil-preżenza tiegħek Missier, fil-preżenza tal-anġi tiegħek u l-qaddisin kollha li hemm fis-sema fuq din l-art dawk kollha tismawni u dawk li qed jarawni. Illum jien ta' Ġesu Kristu. Illum jien ta' Ġesu. Niġħad lid-demonju. Niġħad kull kideb. U x'inhu? Niġħdu. Irrid il-verità tiegħek. Akkosta kollox irrid il-verità tiegħek. Mulej, inti l-mulej tiegħi. Inti Alla tiegħi. Inti s-Salvatur tiegħi. U qalbi hija tiegħek mulej. Millum il-qudiem. F'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Halleluja. Halleluja. Gloria l-mulej, għaziz aħwa Maltin u għawċin. Ejjew naqdu magħna dal-weekend li ġej. Dal-weekend li ġej għandna raġel tal-la, apostlu tal-la. Pastor Sophocles Christodoulou l-mara tiegħu mill-Knisja Apostolic Church of Jesus Christ. Ejja, u esperjenza l-preżenza tal-la bħal qatt ma esperjenzajta f'ħajtek. Ejja ra l-qawwa tal-la. Ejja esperjenza għalik innifsek. Tibqax tibża. Eleb il-biża. Kisser il-biża. La tħalli xejn u l-ħadd jillimitak. Alla għandu pjan u destin divin għalik. Imma inti fidejk l-għażla. Impaċi miegħek Ġesu jħobbok. M'għandi xejn kontra tiegħek, m'għandi xejn kontra ħadd. Halleluja. Imma Salvatur wieħed hemm triq waħda hemm. You don't want to miss it. You don't want to miss that. Amen. God bless you. Narawkom nhar is-sibt li ġej. Ciao ciao. Halleluja. Ejja nqumu aħwa. Ħadtu pjaċir?